Il-ħamis wara nofsinar il-reġal ta' għal-Kumitat ta' xol tal kamra Il-Gvern reġa maċċettax xtalba li għamlet l-oppozizjoni biex il-mozzjoni dwar il-parkeġ jit diskussa sa' laħħar ta' dan il-xar. U dan min kelli l-oppozizjoni uffrit tlet dati differenti. Il-Viċi ministru Tonio Borges dabaj insisti li l-mozzjoni tkun diskussa fit 8 ta' novembru, kważi xariħor. Ma Ma għandkomx komx maġoranza, għand komx kissir kontinu għakaf dal komitat u tibqa' għatempori. Għaj jitkallem il-pop. Ġow mitzi dwar data meta se jkun prezentat il-budget. Meta se jasal il-budget, biex ħana għanki kol, jek kem zonin seduti biex naħqo budget Kun naħqo budget ma kun meta se jsir il-budget. Tonjo Borċi da ma kienx pozizjoni li għati data. Mr. Speaker, jimm għandix il-data tal-budget, għax jukun kif dejjem d-dejtijilu l-għunu. Mitzi, jaf, le, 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 Għate, le, le, iġviri, f'Novembru zgur. Kina unek li Franco da Bono, il-rimarka li l-gvern laħakħela ħafna zmin. Insaxi, għalix il-lum mish bħadġ id Jindik il-domanda principali saxi l-lum għal-fotoni għabort, għalix mux bħadġ id-dajn lum Jekka għandek inċertetza, għattu t il Il-vice-preministru il-ribatta billi għal li għatmaħadem daqs dan il-sajf. L-għol darb il għalix sajf ta' Debonu bonus da saħal l-prioritajiet tal-gvern u maħzina. Jena naħseb il-gvern responsabli, il għandu mozzjoni ta' f-ministru minn deputatjost stess. Tajjeb, naħseb il-sens komun u l buon sens jiddet tal-ek li l-ewel t minn dik il-mozzjoni, għaxin kalla ħateħel. Il-deputat independenti Geoffrey Polucino Orlando minnaħat jow talab biex sakjem tkun diskussa mozzjoni mresqa minn Franco de Bono dwar l-Isptar St. Philips il-proċessi għaf talba li saritu kol minn l-oppozizjoni. Brispet li il poplu u brispet li dan il-parlament għandu jitwaqaf il-proċess tal-firmar tal-iftajin fil rigward tal-Isptar St. Philips. Għalli tiġi ġiva il-situazzjoni diskussa? specialment l-emozjoni sa' pendendu u d-dimna kamra fl-u għad tal-pajis. Il-parlament, mux nifirmaw, un-batni t l iskrutinju tal-Public Accounts Committee. Tonio Borges, da' ma' kienx pozizjoni li jikommetti ruħu dwar din il-talba.